il-COVID. Illum sfortunatament ħanibdew b'aħbar ħażina fejn kellna persuna ta' 56 sena li kien ħareġ li huwa pożittiv li miet matul dan il-lejl. Dan kien persuna li diġà konna informajnikom bih bħala COVID positive li kien ħareġ pożittiv fis-16 ta' Mejju li kien qiegħed jiġi rikoverat fl-isptar tagħna Mater Dei.
Għawek naddi l-kondoljanzi l-membri tal-familja kollha u tajb nkunu nafu wkoll li anka bħal diversi każijiet oħra li kellna dan il-persuna wkoll kellu kundizzjonijiet mediċi oħrajn li aggravawlu s-sitwazzjoni tiegħu. Minnaħa tal-każijiet li kellna propju bejn il-ġurnata ta' qabel u l-bieraħ. Bħala numru ta' nies li rkupraw, l-erba kellna bħalma ħabbarna diġà 10 persuni u l-bieraħ kellna 13 il-persuna oħra li rkupraw u fiequ mill-COVID. Allura għandna 23 persuna ġdid li propju fieq. Dawn kienu fetajiet diversi, kellna 2 persuni bejn 10 u 19 sena, 7 persuni bejn 20 u 29 sena, 5 persuni bejn 30 u 39 sena, 4 persuni bejn 40 u 49 sena, 3 persuni oħra bejn 50 u 59 sena, persuna waħda bejn 60 u 69 sena u persuna oħra bejn 70 u 79 sena. Bekk it-total ta' nies li huma issa fiequ kien huwa ta' 514. Bħala testijiet aħna bqajna għaddejjin bit-testijiet tagħna u l-erba sibna 4 każijiet li kienu pożittivi fost 1137 tests li għamilna u minn 1193 tests li għamilna il-bieraħ ma ħarġu l-ebda każijiet li huma pożittivi. Allura llum nistgħu nħabbru wkoll li rġajna ma għandna l-ebda każijiet pożittivi li hija aħbar li hija tajba fejn aħna qegħdin naraw li s-sitwazzjoni propju qegħdin inżommuha stabbli propju kif konna preparajna wkoll. Allura it-total ta' każijiet li għandna pożittivi issa huwa ta' 616 fost 66,604 tests li għamilna mill-bidu. U l-każijiet li huma attivi wkoll dejjem qegħdin jonqsu issa huwa ta' 94. X'kienu l-4 każijiet li propju kellna li kienu pożittivi li ħabbarnilkom ukoll l-4. Mela, kellna mara Maltija ta' 33 sena li din il-persuna kienet kuntatt ta' persuna oħra li kien diġà ħareġ pożittiv li propju kien ir-raġel tagħha li din kienet qiegħda f'kwarantina bħalma kellna l-kuntatt ma' dan il-persuna pożittiv u din fis-26 ta' Mejju kellha griżmejja juġawa u kellha nuqqas ta' toma u ta' xam. U dawn aħna għamilniela it-test u hekk u propju ħarġet pożittiva. U allura wkoll aħna nibqgħu insegwu il-kundizzjoni medika ta' dawn iż-żewġ persuni. Kellna 2 persuni fost dawn l-4 li kienu 2 carers li propju jaħdmu l-isptar Caring Rec li dawn kienu kuntatti wkoll ta' 2 carers oħrajn li kienu diġà ħarġu pożittivi. Għandna dawn iż-żewġ carers li konna sibna qabel, konna rajnihom li kienu pożittivi u konna ħriġnihom minn fejn qegħdin jgħixu peress li kienu grupp ta' carers li jaħdmu u jgħixu flimkien u biex innaqsu l-espożizzjoni. Però l-espożizzjoni kienet diġà qiegħda hemmhekk u aħna bqajna nifollowjaw dawn il-carers u propju ħarġet waħda pożittiva li hija marra ta' nazzjonalità Indjana ta' 33 sena, din ma kellha l-ebda sintomi però fuq it-test ħarġet pożittiva u l-oħra wkoll kienet marra ta' nazzjonalità Indjana ta' 32 sena li din però se żviluppat is-sintomi fis-26 ta' Mejju buġieħ ta' ras u anke kellha nuqqas ta' xam. U allura dawn kienu 2 cases oħrajn li inaqdu mal-cluster li kellna qabel. Ir-raba waħda hija każ sporadiku ta' marra ta' Maltija ta' 53 sena li fl-20 ta' Mejju kellha id-deni sola, griżmejja ġawa u ġieħ ta' ras, nuqqas ta' xam u anka ta' toma u anka uġieħ fil-muskoli, ġifieri din kellha l-maġġor parti tas-sintomi li qegħdin naraw. U koll dil-persuna żammejni għad-dar però qiegħda tibqa' tiġi segwita wkoll għas-sintomi li għandha u anke l-kura tagħha. Is-sitwazzjoni fl-isptarijiet tagħna għandna 13 persuna li qed jiġu rikoforati f'Boffa, għandna 6 St. Thomas, fl-isptar Mater Dei għandna 6 persuni, għandna 4 li qegħdin l-Infectious Diseases Unit, għandna wieħed li qiegħed f'unit ward oħra li bażikament dan qiegħed jiġu kurati wkoll cases tal-COVID u matul dan il-lejl aħna kellna persuna li qed jiġi rikoverat fl-Infectious Diseases Unit li hemmhekk mexxejnieh propju għall-Intensive Care Unit biex aħna nkun nistgħu wkoll inkomplu nsegwu s-sitwazzjoni tiegħu però tajjeb ngħidu li dan sa issa ma kellux bżonn invasive ventilation.
U wkoll kellna dok il-każijiet ta' Karen Grek. U l-persuna li kellna qed jiġi rikoverat ukoll Mount Carmel dan propju intbagħat id-dar biex ikompli l-kura tiegħu id-dar. Allura dawk huma l-każijiet li propju kellna issa tajjeb li qegħdin naraw li llum ma kellna l-ebda każ ieħor li huwa propju pożittiv u allura aħna qegħdin inkomplu għaddejjin biex aħna anke permezz tal-miżuri u anke tal-prevenzjoni li qegħdin insegwu wkoll aħna nkomplu għaddejjin f'din is-sitwazzjoni ta' sitwazzjoni li hija stabbli u allura dan huwa propju skont il-pjan li kellna. Welcome everyone to this COVID medical bulletin, whereby unfortunately today we announced that we had another death in a person who is aged 65 years. This person had already been notified as another positive case in the past days. However, during the night he passed away. He had other underlying medical conditions for which he was being cared for. Condolences to all the family. Over the past 2 days, we had a total of 23 new recovered cases, which then give us a total of recovered cases of 514. Out of tests we have done, we have found a total of 4 positive cases, 4 cases out of 1,137 on the tests we had done on Wednesday, and from yesterday's 1,193 tests which we did, there were no positive cases. So this is another day where we are reporting no cases which are positive. The total number of cases which are positive is 616. This is a total of 66,664. And the active cases is 94. Naddu għal-ġurnalisti. Liam minn TVM. Nsellimlek, Professor Kawċi. Il-bira f'intervista l-Ministru tat-Turiżmu indikat li l-ajruport jista' jerġa' jiftaħ fil-15 ta' Ġunju, però qalet li jiddependi dejjem fuq il-parir tal-awtoritajiet tas-Saħħa. Attualment, ix-xjenza u l-metodu tal-assessjar tagħkom juri li din id-data hija data papabbli u sigura? Grazzi ħafna. Iva. Tajb li bażikament aħna bħalissa bħalma rajna wkoll skont l-istrateġija ta' tranzizzjoni aħna qegħdin naraw meta inti tkun tista' tkompli għaddej bil-miżuri biex inti tkompli terġa' lura minn dawk il-miżuri li aħna propju waqqafna. U anka bħalissa għaddejja ħidma mal-MTA, Malta Tourism Authority, biex aħna kemm naraw fejn inti jista' jkollok sitwazzjonijiet fejn inti jkollok dawk il-pajjiżi li jkunu għandhom inqas riskju ta' trasmissjoni u anka għaddejjin ukoll bi protokolli kif nistgħu propju l-ajruport tagħna nkunu qegħdin propju nħejjuh ukoll. Biex aħna meta naraw li jkun l-aħjar żmien li propju ikun jista' jinfetaħ l-ajruport aħna jkollna l-preparamenti kollha meħtieġa li jkunu lesti. Simeon Milwan. Well, sir, tajjeb, Professor Kawċi. Irċivejna laqa concerns minnant nies li jużaw is-servizz tal-home help fej qed intqal li minn nhar it-tnejn se jkunu rikjesti li jerġgħu jibdew jagħmlu użu mis-servizz u li jekk ma jagħmlux dan is-servizz se jitwaqqaf. Ħafna nies anke forsi persuni vulnerabbli huma daqsxejn concerned dan li qed jiġri. Forsi tista' tgħidilna anke jekk dan huwiex il-każ u jekk ukoll hemm xi miżuri li dawn il-persuni li jirċevu s-servizz tal-home help li jistgħu jagħmlu biex ikunu siguri. Grazzi. Grazzi Simeon. Infatti aħna nafu li għandna ċirkustanzi fejn inti qed ikun hemm bżonn li ċertu nies, speċjalment pereżempju anzjani jew nies li huma vulnerabbli, ikunu qegħdin jingħataw ċertu servizzi fid-djar tagħhom. Aħna sal mill-bidunet kellna sitwazzjonijiet bħal dawn bħal pereżempju kien qed ikollna dawk il-healthcare workers li kellhom ikunu qegħdin jagħtu xi trattament lil pazjenti li jinstabu fid-djar tagħhom bħal pereżempju l-injections tal-insulina. U l-istess issa iżjed ma jkun qed ngħaddu għaddejjin fi żmien aħna qegħdin naraw li dawk il-miżuri li aħna konna daħħalna propju għal dawk is-sitwazzjonijiet għandhom jibqgħu jgħoddu wkoll għal kwalinkwa servizzi oħra li jkunu qegħdin jingħataw fid-djar tan-nies.
Aħna wkoll rajna din is-sitwazzjoni ħadmet anke meta aħna għamilna random testing fuq dawk in-nies li jkunu qed jipprovdu it-testijiet fid-djar tan-nies, aħna sibna li permezz tal-miżuri li huma kienu qegħdin jieħdu ma sibniex każijiet li kienu pożittivi. Allora dak jawgura tajjeb li dawn il-miżuri jkunu qegħdin jgħinu biex persuni ma jiġux trasmessi il-virus għalihom. Huma miżuri li diġà nafuhom, huma miżuri li inti l-persuna ħajilbes il-maskra ħalli inti tippreveni li titrasmetti lil ħaddieħor u anke l-miżuri ta' hygiene ħalli jekk inti meta tkun qed tuża hand washing li huwa frekwenti jew inkella anke l-użu tal-alkohol hemmhekk tnaqqas iċ-ċans li inti hemm tkun tista' tgħaddiha lil ħaddieħor. Ukoll importanti li inti tnaqqas kemm jista' jkun il-kuntatt mal-persuna, jiġifieri x'in ħajkollok persuna li qed jidħol ġadar biex hu jkun jista' jipprovdi servizz inqas ma jkollu kuntatt li huwa qrib ma' dak il-persuna hemmhekk inti dejjem tnaqqas iċ-chances. Sam mill-Laven Malta. Good afternoon, Professor Gauci. If you could provide an update on driving schools. As we know, driving lessons are allowed, but driving tests aren't. So if you could give us a little update on the situation there. And also, if you could elaborate on what exactly happened to the patient that passed away. How come he wasn't on a ventilator or an ITU? What exactly were his chronic conditions? And did he pass from COVID or was he just COVID positive? Thank you. Okay. Mela, fuq mis-sitwazzjoni ta' driving lessons ukoll bħalissa aħna għaddejjin ukoll f'kollaborazzjoni biex aħna nkun nistgħu nippreparaw dawk il-linji gwida ħalli jekk meta nkun jistgħu jerġgħu jinfetħu nkun nistgħu proprju wkoll ikun hemm mezzi ta' mitigazzjoni. U bekk aħna nkun nistgħu immorru lura għal ċertu servizzi li kienu qegħdin jingħataw f'pajjiżna, però dejjem mezzi ta' mitigazzjoni. Fuq il-persuna li ħallina llum bħalmet dan kien persuna li kellu kundizzjonijiet mediċi oħrajn. Dal-persuna kien qed jingħata l-kura propri fl-isptar tagħna anke għal dawn il-kundizzjonijiet mediċi u ma kienx qiegħed propju l-ITU għaliex dan ma kellux sintomi li huma relatati mal-COVID jew inkella sintomi li huma respiratorji. U allura hemmhekk aħna anke bħala definizzjoni tagħna dan joħroġ bħala a death in a COVID positive patient. Jiġifieri inti għandek mewt ta' persuna li kellu il-COVID li huwa pożittiv. Dan ma jfissirx li dan il-persuna ikun miet minħabba l-COVID. U hemmhekk f'dawk anke mit-tmien imwiet kollha li kellna diversi sitwazzjonijiet bħal dawn fejn inti kollok sitwazzjonijiet fejn il-persuna nċerta li kien COVID positive. Kollok ċirkustanzi fejn il-persuna ikun miet minħabba kondizzjonijiet oħra, jew kollok sitwazzjoni fejn il-COVID tkun qed kompli taggrava s-sitwazzjoni tal-persuna. Dawn huma ċirkostanzi li nsibuhom, però aħna nimxu mar-regoli anke tar-rapportaġġ tal-każijiet skont propju anke id-definizzjonijiet tal-Aqda Dinija tas-Saħħa u anke tal-ECDC. Sefora minn Newsbook. Insellimlek, Professor Gauci. Mis-66,000 swab test kollox li saru s'issa, kemm saru fuq l-istess persuni peress li qegħdin isiru xi test biex jaċċertaw li persuna tkun fqes kompletament mill-coronavirus? Grazzi. Mela Sefra, bħal meta tajjeb inti aħna ikollna sitwazzjonijiet fejn meta inti għandek persuna li huwa pożittiv, dan aħna nkomplu nsegwuh u skont il-protokoll tagħna li huwa wkoll bażat fuq l-evidenza aħna nerġgħu nagħmlulu it-test meta ikun għala 14-il ġurnata jekk ma jkollu l-ebda sintomi jew inkella ara 14 ġurnata minn meta jkunu waqfu s-sintomi. Għaliex dak huwa l-aħjar żmien li inti tista' tara jekk il-persuna jkunx elimina l-virus minn għandu. Allura ħanna għandna dawn ċirkostanzi fejn il-pazjenti kollha li aħna qegħdin nirrapportawlkom li huma rikoverati, hemmhekk propju dawn diġà hemm minnhom dawn li sarulhom żewġ testijiet. Però għandna wkoll ċirkustanzi fejn inti li huma ftit li inti persuni jerġa' jsirlu it-test ħalli jkunu qegħdin jaraw anke l-progress tiegħu, speċjalment dan jekk ikun persuna li qed ikun rikoverat fl-isptar. Ġifieri għandna numru li kien propju repetuti u l-istatistika eżatt nkun nistgħu propju anke ngħaddu ilek ħalli inti jkollok l-istatistika ta' persentaġġ eżatti kemm kienu nies li kienu repetuti u kemm kienu propju total number ta' persuni li kienu ittestjati l-darba biss. Simeon minnet? Nsellimlek, Professur Gauci, għanna każ ieħor li dan laħallina li riżulta pożittiv waqt li kien rikoverat fi sptar. Allura, xtaqna forsi tagħti l-appell tiegħek ukoll lil dawk li jixtiequ jserħu rashom jekk kollhom bżonn imorru fi sptar
għall-emerġenza, mhux biss Mater Dei, però anke xi ieħor mill-isptarijiet oħrajn għaliex hemm min qed iċemplilna nkwetat jekk għandux imur f'każ ta' xi appuntamenti oħrajn illi jista' jkollhom. U mistoqsija oħra jekk tippermettili semmejt xi nies li jinsabu kemm fl-IDU kif ukoll fil-intensive care, imma minn daw kollha li semmejna kemm hemm persuni li jinsabu f'qagħda kritika ta' saħħa. Mela, Simon, li semmejt inti huwa importanti ħafna huwa messaġġ li għandna waslu kulħadd. Aħna nafu li, pereżempju, konna qed insemmu li kellna ċertu pazjenti li meta kienu qegħdin jiġu l-isptar għall-emerġenza għal kura oħra konna qed insibu li huma pożittivi. Dan kien qed jinstabu għaliex aħna qegħdin propju nagħmlu t-testijiet kif propju huma jkunu qegħdin l-isptar. U allura hekk la darba inti sibhom li huwa pożittivi hemmhekk inti tkun tista' tiżolhom f'ward apposta allura ma tkunx qiegħda tinfirex lil pazjenti oħrajn. Qegħdin ukoll qegħdin nagħmlu random testing ukoll fl-isptar tagħna. Barra minn hekk ukoll qegħdin nagħmlu random testing lil healthcare workers. Niftakru li healthcare workers kif ukoll impjegati oħra tal-isptar propju qegħdin fil-komunità allura għandhom ċans li huma wkoll jieħdu l-COVID propju anke mill-komunità. Dawn huma kollha mezzi u miżuri li aħna flimkien mal-miżuri ta' infection control li nieħdu propju fl-isptar tagħna, hemmhekk aħna nkunu qegħdin naraw li l-isptar tagħna jkun safe ħalli dawk il-pazjenti li għandhom bżonn jiġu l-isptar nibqgħu nappellaw li l-isptar għandhom jiġu meta għandhom bżonn u li huma ma jqogħdux jinkwetaw biex jiġu. Għaliex aħna qegħdin nieħdu l-mezzi kollha meħtieġa biex dawk il-pazjenti li jista' jkunu COVID positive propju nsibuhom. Is-sitwazzjoni tal-pazjenti li qegħdin propju fl-isptar dawn li semmejna huma sitwazzjoni li jastablih li fil-persuna li aħna għaddejna issa propju matul il-lejl mar l-intensive care unit għaliex dan il-kliniċi ħassew li għandu bżonn iktar kura u iktar monitoraġġ f'ambjent ta' intensive care unit. U allura hemmhekk aħna nkomplu nsegwu dawn il-pazjenti. Jessica minn Times of Malta. Good afternoon. I have two questions, if you don't mind. So the first is, do you still advise the elderly and the vulnerable to stay indoors? And the second is related to a court ruling given by Justice Mintoff, where he said that it wasn't just for courts to be determined with the duty to determine which cases were urgent and which weren't, and it was the duty of the Superintendent of Public Health to decide. Do you have a response to this judgment? Mela. Fuq l-anzjani u n-nies vulnerabbli, aħna nafu li huwa importanti li dawn il-każijiet huma pazjenti li aħna dejjem għandna nibqgħu nieħdu ħsiebhom li nibqgħu nipproteġuhom. Huwa importanti wkoll li bħalma rajtu aħna il-każijiet li kellna l-maġġor parti tagħhom dejjem baqgħu f'nies li huma pjuttost ta' età li hija iżgħar. U anka meta qegħdin f'din is-sitwazzjoni fejn in-numru ta' każijiet li issa propju qegħdin jonqsu, anka ir-rata tat trasmissjoni fil-komunità qiegħda tonqos, hemmhekk l-anzjani il-messaġġ tagħna huma li huma għandhom jieħdu ħsieb u joqogħdu attenti u jekk huma għandhom bżonn joħorġu jew inkella jridu jmorru pereżempju passiġġata importanti li dawn ma jmorrux postijiet fejn ħajsibu ħafna nies. Ħalli bekk aħna nkomplu nipproteġu lil dawn l-anzjani u anke n-nies li huma vulnerabbli bħala pazjenti. Fuq il-kawża li nqatat aħna propju ngħatajna wkoll is-sentenza u hemmhekk din is-sentenza propju qiegħda tiġi evalwata wkoll mill-uffiċċju tal-Advocate tal-State Advocate. Kert mill-Malta Today. Professor Gawci, l-wara f'sir tajjeb. Ma nafx issa tikkonfermali, irċivejna rapporti li l-outbreak li kien hemm fl-ENT ward kienet kawża ta' problemi fil-ventilation system. Bekk kien hemm numru ta' personnel li qabdithom il-coronavirus. Ma nafx tistax tikkonfermali l-informazzjoni. Grazzi Kurt. Din hija sitwazzjoni fejn sa issa qatt ma kellna bħalna fejn kellna sala fejn bħalma kont qed nirrapportalkom kien hemm numru ta' każijiet kemm ftit pazjenti kif ukoll numru ta' staff ukoll fejn dawn propju ħarġu li huma pożittivi. Hija ovvja li dawn hemmhekk kien hemm cluster ta' każijiet li huma relatati ma' xulxin, però wkoll aħna għaddejjem l-investigazzjoni tagħna dwar dan il-każ fl-infection control ta' Mater Dei u inti għandek diversi raġunijiet għalfejn jistgħu jiġru, però bħalissa ma kien hemm l-ebda konferma minn xiex se teġġiet. Li nafu hija li inti kif jittieħed dan il-virus li inti għandek trasmissjoni propju minn persuna għall-oħra. U allura hemmhekk ukoll aħna komplejna saħħaħna l-miżuri anka tal-użu propju tal-visors u anka l-maskri lil healthcare workers kollha fejn huma ħajkollhom il-kuntatt kliniku
kliniku mal-pazjent ħalli bekk inti tkun tista' tevita sitwazzjoni bħal din. U bħalma rajna minn dak iż-żmien is-sitwazzjonijiet anke fl-isptar ġew kontrollati. Julia mill-Malta Independent. Hi, good afternoon, Professor Gauci. Just want to ask, we still have services such as occupational therapy, speech and language therapy, and physiotherapy, which are extremely crucial, especially for those children with disabilities, which are still not being provided. We also have reflexology therapy, where the therapist puts pressure points on the feet, not massaging the feet. And all these professionals are still in limbo whether they're allowed to provide the service and when they're going to be receiving guidelines. Especially now that we have people allowed to go and get their nails done, waxing and haircuts, when will these professionals and therapists receive the guidelines? Please, thank you. Iva, Ġulja, dan punt importanti bħalma aħna konna qegħdin nirrilaxxaw ċertu miżuri anke fil-komunità u kol bħalma rajtu wkoll aħna qegħdin inkomplu nżidu s-servizzi tagħna. Is-servizzi tagħna qegħdin inkomplu nżiduhom bil-mod għaliex trid tiftakar li aħna kellna sitwazzjoni fejn il-professjonisti tagħna konna qegħdin inħarġuhom biex ikunu lesti għal sitwazzjoni li kieku kellna ħafna iktar każijiet tal-COVID. Dak huwa għan prinċipali tagħna li aħna ridna nkunu lesti u preparati biex nittrattaw dis-sitwazzjoni. U bil-mod qegħdin inkomplu nżidu dawn is-servizzi bħalma rajtu fl-ewwel grupp ta' miżuri li aħna rilaxxajna mhux biss dawk il-sitwazzjoni tal-ħwienet, imma anke żidna s-servizzi tas-saħħa. U anke fl-aħħar tranx li aħna ħriġna komplejna nżidu wkoll dawn is-servizzi. U anke ħankomplu nagħmlu bil-mod qegħdin inżidu s-servizzi, però dejjem qegħdin inkomplu nżidu wkoll it-training ta' dawn il-persuni ħalli huma jkunu jibqgħu preparati. Bdu niftakru meta inti għandek professjonisti li huma training irid jibqa' dejjem għaddej. Ħalli hekk aħna nkunu nistgħu nżommu dawk il-competencies li propju għandna biex aħna nkunu preparati għal jkun jista' jinqala'. Nixtieq nirringrazzjakom lill-ġurnalisti tal-mistoqsijiet tagħkom li waslu propju l-vuċi tal-pubbliku u anke nixtieq nirringrazzja l-kull min segwina u wkoll nirringrazzja lil kull min qed jaħdem fuq is-sitwazzjoni tal-kontroll tal-COVID. Il-fatt li qed ikollna numri bħallum li għandna 0 cases tiġi fost ħafna ħidma ta' ħafna nies. Tiġi wkoll fost responsabilità u dixxiplina fost il-pubbliku kollu li nemmen li hemm in-nies kollha li qegħdin jikkooperaw u anke in-numri li għandna ta' nies li qed jidħlu l-isptar u anke n-numri ta' mwiet li għandna huwa fost il-ħidma tal-kliniċi kollha li għandna. Minn hawn nawgura l kulħadd il-ġurnata tajba. Grazzi. Innomina persuna li hija ta' sapport għalik u għajdilha grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' 50 euro għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta.